Waqt il-programm Għandi xi ngħid fuq Television Malta, il-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb għal serje ta' mistoqsijiet dwar diversi temi. Tkellem fost l-oħrajn dwar l-iskema spiżerija tal-għażla tiegħek u qal li l-persuna li qed tkun irrapportata li allega dwar diskriminazzjoni politika meta sejħet għall-inkjesta stqarret mod ieħor. Il-Prim Ministru qal li l-Oppożizzjoni mhux tifhem x'verament jeħtieġ il-poplu u dan huwa rifless fil-kritika lejn miżuri bħal dik li tikgarantixxi l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-fjuwel u dik li se twassal għal roħs fl-uniformijiet tal-iskola. Jien ngħid li għan-nies dawn huma affarijiet żgħar li jien tallimt ħafna, tallimt f'din l-ewwel sena. Tallimt kemm tagħmel differenza għan-nies affarijiet li forsi għal politiċi jidhru żgħar. Dwar l-adozzjoni minn persuni omosessuali, Joseph Muscat stqarr li ma tpoġġiet sarima ma' ħadd u l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika sar b'mod normali. Mistoqsi għalfejn l-adozzjoni ma ġietx separata mid-dritt tal-Unjoni Ċivili, il-Prim Ministru wieġeb li d-drittijiet ċivili mhumiex xi ħaġa à la carte li tista' żżid jew tnaqqas kif tixtieq. Ma setax jonqos li tissemma l-enerġija. Il-Prim Ministru stqarr li l-Gvern qed jesplora l-vijabilità ta' faċilità ta' gass barra x-xatt. Sostna dwar l-importanza ta' konnessjoni mal-Libja fejn jidħol l-akkwist tal-enerġija u qal li l-volatilità ta' dan il-pajjiż mhux se xekkel. Al kuntrarju, prezzijiet tajba ma jiġux negozjati fi żmien ta' stabilità. Mistoqsi dwar is-soldati tal-azzar li l-Prim Ministru jirreferi għalihom, wieġeb li dak li jagħmel il-Partit Laburista hija laqda fuq temi komuni. Qed nindunaw li dak li jaqduna mhux min ġie l-ewwel jew min ġie l-aħħar, imma huma l-ideali u l-ħsibijiet. Il-Partit Laburista mhuwiex koalizzjoni kif inhu l-Partit Nazzjonalista ta' nies beħsibijiet differenti ħafna minn xulxin li jaqduhom affarijiet oħra. Li aħna għandna grupp pjuttost eġemoniku ta' nies illi jaħsbu bl-istess mod. Fuq xiex? Fuq l-ugwaljanza, jaħsbu fuq il-libertajiet ċivili, jaħsbu fuq il-progress, fuq il-politika ekonomika dwar kif għandu jsir, dwar il-mobilità soċjali. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-bżonn ta' investiment fl-Università ta' Malta u qal li s-soluzzjoni għandu jkun pjan fit-tul u mhux tnaqqir fl-istipendju tal-istudenti.